Rappreżentanti ta' residenti f'Pembroke li qegħdin jopponu l-proġett fis-sit tal-ITS ippreżentaw ittra lil membri parlamentari li ġew eletti mid-9 u l-10 distrett. Residenti f'Pembroke flimkien ma' qdiet mhux governattivi u l-Kunsill Lokali ta' Pembroke, Iswieq u San Ġiljan qegħdin immexxu l-kampanja Titfrunix ħajjin bilan li titqajjem kuxjenza dwar l-effetti negattivi li dan l-iżvilupp propost se jkollu fuq ir-residenti u l-ambjent. Dawn l-effetti jinkludu dellijiet twal u permanenti, trab perikolus, traffiku ma jaqta' xejn u attività kummerċjali intensa li mhix adatta għal żona residenzjali. Il-Bord tal-Awtorità tal-Ippjanar li jeżamina d-disinn ta' dan il-proġett se jaħlu sproporzjonat mal-kuntest tiegħu. Numru rekord tal fuq minn 4,000 oġġezzjoni għal proġett propost fuq is-sit tal-ITS ġie sottomess lill-Awtorità tal-Ambjent. Fil-laqgħa mal-membri parlamentari residenti ta' Pembroke ħeġġew lir-rappreżentanti eletti fil-Parlament sabiex jiddefendu l-interessi tagħhom u jaraw li dawn jiġu qabel l-interessi ta' min irid jagħmel ħafna qlieħ malajr għaskapitu tal-pajjiż, iċ-ċittadini tiegħu u l-ġenerazzjonijiet futuri.